Ħanitrattaw issa l-kultura. Il-memorji tan-Nanniet huma s-sors ta' ispirazzjoni tal-kantawtriċi Corazon. Sera li Zammit iltaqet ma' Corazon u ma' tkellmet dwar il-passjoni li għandha għall-mużika, mod speċjali il-kant bl-ilsin Malti kif ukoll dwar it-ħejjiet għall-kunċert li se jsir ix-xahar id-dieħel. Naraw. Fid-dar tan-nanna, sena tanti motti bil-plastik, forma tek fuq il-nar, grandfather club biex ridor, tas-suwirijiet id-dar, u tliet tfali nafu doli jistamew fit-tellijiet, li joħolqu il-portieri li jitula it-sirt. Illum qegħdin fid-dar tan-nanna, dar li żmajna ħafna biha imma qatt ma rajna. Din hija proprja id-dar tan-nanna ta' Corazon. Niltaqgħu daqsxejn ma' Corazon tgħidilna aktar fuq din id-dar għaliex kitbet fuq din id-dar. Corazon bħalissa qed taħdem għal kunċert ġdid. Niltaqgħu ma' Corazon. Id-dar tan-nanna għandha memorji speċjali għalija għaliex jiena twelidt kważi u trabbejt hawnhekk, qattajt ħafna mit-tfulija tiegħi hawnhekk. Allura s-sisien ta' dak li jien u dak li nemmen fih issib l-eruq tiegħu hawnhekk f'din id-dar. Fortunatament in-nanniet tiegħi għadhom ħajjin u għadni ngawdihom sal-lum il-ġurnata u anke l-memorja għadhom attivi ħafna. Ġifieri hawnhekk konna waħda mill-ikbar memorja l-logħob mal-kuġini pereżempju konna niltaqgħu hawnhekk. Hawnhekk seta' jkolli l-kelb jirax il-mama ma kienx tħallini jkolli l-kelb, imma hawnhekk in-nannu kien iżomm il-kelb tiegħi kien jismu Bruce. Kelli l-asafar tiegħi wkoll, wieħed minnhom kien jismu Tino, dejjem jibdel il-kulur. Imma ismu jibqa' l-istess, u nannu ma jgħidlix li jkunu pereżempju mietu ġab ieħor, sempliċement l-asfur biddel il-kulur. Ovvjament in-nanniet kienu jiddedikaw ħafna ħin miegħi, kienu jgħallmuni wkoll, ġifieri n-nannu niftakar dejjem jagħmel is-somom, dejjem ngħidu l-istejjer, kull fejn immorru rrid nikteb fejn mort, jiġifieri nagħmel essej żgħar. Ġifieri tallimt ħafna f'din id-dar ukoll u sibt ħafna mħabba. Speċjalment fejn tidħol il-kerek ta' nanniet qatt ma naqasni xejn, jiġifieri dejjem bil-ħelu favorit tiegħi, bil-platt favorit tiegħi lest hawnhekk ma li niġi hawnhekk. U dawn huma affarijiet li ma tinsihomx faċilment jibqgħu miegħek. U allura dan nebbaħni għal kanzunetta fid-dar tan-nanna li kisbet ħafna suċċess, mhux minħabba l-istorja tiegħi, imma minħabba li rrakkontat l-istorja ta' bosta persuni oħra. Min qed jismagħha seta' jirrelata u beda jgħidilha anke d-dar tan-nanna tiegħi kien hemm ir-riħat fuq tal-ikel u kien hemm dik l-atmosfera maġika bħalli kieku qegħdin ġo xi dinja tal-fantażija. Il-kanzunetti tiegħi huma mnebħin ħafna minn dak li għaddejt minnu jiena, bla ma trid il-background tiegħi, il-valuri tiegħi, influwenzaw ħafna x-xogħol tiegħi. Imma huma mnebħin ukoll minn dan l-element ta' kreattività, ta' fantażija ħafna mill-istejjer jieħdu żvolta. Mistħajla, pereżempju d-dar tan-nanna fil-kanzunetta taqa', mentri d-dar tan-nanna għadha hawnhekk, jiġifieri l-element ta' fantażija u kreattività jrid ikun preżenti fl-arti, imma hemm argument ukoll li jgħid li anke l-kreattività hija frott ta' dak li għaddejt minnu fil-passat, jiġifieri il-fatt li trawwim f'ambjent fejn il-kreattività tiegħi seta' dejjem tibqa' timraħ u ma waqfitx biss fit-tfuliti. Il-kunċert li għamilt f'Jannar fil-Każin Malti l-Belt kien suċċess mhux biss għaliex attendew għalih ħafna nies aktar mill-istennejt ngħidu hekk. Imma għaliex kull min ġie kellu għal qalbu l-kanzunetta Maltija u kienu jafu ħafna l-kanzunetti. U allura kien hemm din l-atmosfera illi ġelitna ngħixu din l-esperjenza flimkien. Jiġifieri kulħadd ħass li kien parti minn xi ħaġa, parti minn twemmin, parti minn moviment ġdid illi qed nistħajjeni qed nitkellem dwar il-politika u hekk, imma vera huwa moviment waqgħu minn ġdid għall-imħabba lejn il-lingwa tagħna, speċjalment fil-kanzunetta. U immaġina sala sħiħa mimlija persuni li qed japprezzaw u jħobbu l-lingwa tagħna. Jiġifieri kien hemm isu klabb, isu għaqda ġdida li nispera li din naqda tibqa' tissawwar u titkattar u tikber biex inxerdu din l-imħabba kbira u nagħmlu kuraġġ ukoll lill-artisti biex jibqgħu jiktbu u jemmnu fil-lingwa tagħna. Naħseb li l-kunċert għal min qed jaħseb li se jkun repetizzjoni tal-kunċert ta' Jannar għadu ma jafniex biżżejjed għaliex għal dan il-kunċert qegħdin tim sħiħ u qed naħdmu ħafna fuq l-oriġinalità ta' dan il-kunċert. Se jkun ibbażat fuq kanzunetti oriġinali bil-Malti, però b'differenza se jkun hemm ukoll laqta komika għandna skript vera tajjeb illi ħaħsibu Daniel Kirkop li ser ikun il-preżentatur, il-mużika live taħt it-tmexxija ta' Dominic Gallia
U s-setting l-ambjent ġifiri Pjazza Teatru Rjal huwa l-qafas ideali għaliex għandu tant legat storiku illi bla ma trid jispirak il-post li għandu tajjeb ukoll huwa li huwa fil-beraħ, jiġifieri fis-sajf ser ikollna dan il-ftuħ fil-11 ta' Lulju, jiġifieri tieħu pjaċir li tkun taħt il-kwiekeb illi s-saqaf tiegħek ikun il-lejl u l-kwiekeb. Naħseb illi l-isfond jagħmel parti kbira mill-ambjent li dak li jkun dieħel ġo Pjazza Teatru Rjal diġà ħajkun qed iħossu li dieħel f'xi ħaġa tipikament tagħna, tipikament Maltija. Niltaqgħu mal-kantawtriċi Corazon flimkien ma' Daniel Kirkop u Dominic Gallia nhar is-Sibt 11 ta' Lulju ġewwa Pjazza Teatru Rjal fid-9 ta' filgħaxija. Kunċert li skur ser ikun mimli sorpriżi minn nhar is-Sibt 11 ta' Lulju ġewwa Pjazza Teatru Rjal. Mill-lejlejn ta' tifla il-qamar għandu par xuftejn biex jitbissem